Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Jew inħossuna mill-quwa għal din l-ikla, għax din l-ikla għamilha l-mulej għalija u għalik, għax irid jiltaqa' magħna, irid wara ġimgħa ta' ħbejt jitmana, jagħmlilna l-kuraġġ biex aħna nkomplu il-mixja tagħna warajh. Għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf ta' ben il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li jil-fidili tiegħek jatuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Jien sultan kbir jgħid il-mulej tal-eżerċti u ismi ta' min jibża minnu fost il-ġnus. U issa għalikom qassisin huwa dan il-kmandament jekk intom ma tisimgħux u jekk ma tfittxux minn qalbkom li ssebħu lill-ismi jgħid il-mulej tal-eżerċti, jiena nibgħat fuqkom is-saħta u nisħet il-barket tagħkom. Intom twarrabtum it-triq, ġeltu l-ħafna jitfixklu bit-talim tagħkom. Ħassartu l-patt ta' Levi, jgħid il-mulej tal-eżerċti. Għalhekk jien ukoll tlaqtkom għaż-żebleħ u għadd maqdir tal-poplu kollu, bħalma intom ma żammejtux triqati u ħaristu lejn l-ċoħ fit-talim tagħkom. Mhux il-Missier wieħed għandna l-kol kemm aħna, mhux Alla wieħed ħalaqna, mela għalex nimxu bil-qerq bejnietna u nonqsu mill-ġieħ lejn il-patt ta' misterjietna. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien, mulej ħaris li ruħi fis-slem. Mulej ħaris li ruħi fis-slem. Mulej ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja, jien ma ġrejtx wara l-ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ola minni. Ngħidu mulej ħaris li ruħi fis-slem. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistreħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija. Ngħidu mulej ħaris li ruħi fis-slem. It-tama Iżrael fil-mulej minn issa u għal dejjem. Ngħidu mulej ħaris li ruħi fis-slem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, aħna ġibna ruħna magħkom bil-ħlewwa, bħalma tradda u tħaddan lill-ulida. Aħna għożejnikom
Hekk li ridna naqsmu magħkom mhux biss l-Evanġelju ta' Alla, imma wkoll ħajjitna stess, daqskemm ħabbejniekom. Intom, Ħuti, tiftakru fit-taħbit u t-tbatija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u bin-nar biex lil ħadd minnkom ma nabbu. Aħna niżżuħħar bla qiegħda lil Alla tal-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla, kif tassew hi. Dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li emmintu, il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smawiet. Il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mena kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'sabaħħhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatteri u jtawlu l-ġmiemel tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u li n-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallowx min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll l-aħwa. U ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallowx min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir foskom għandu jkun il-qaddej tagħkom u min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum iżjies, jew aħjar il-qari kollu. Huwa qari tassew sabiħ li lilna għandu jimlilna bil-kuraġġ. Għax jitkellem minn dak li jiena u inti nfittxu fil-ħajja tagħna. X'tixtieq? X'tixtiequ intom ġenituri għal uliedkom? Li jkollhom ħafna flus, li jkollhom xi post għoli fejn ħafna nies jiddependu minn dak li jgħidu huma. Jiena ċert li l-koll kemm intom tixtiequ kemm għalikom infuskom u kemm għal uliedkom li jinkunu kontenti. Veru jew le? X'jiswa għandek karigi għoljien? X'jiswa li għandek ħafna flus? Imbagħad inti dejjem irrabjat
dejjem indejjaq qatt m'inti kuntent. Il-Mulej Ġesu jgħidilna hekk. Tħallux għax din hija min isejħilkom rabbi, min isejħilkom mallem, min isejħilkom ma nafx xiex. Terfax rasek. Imma ara dak li qed tagħmel għalfejn qed tagħmlu. Għaliex jikkundannahom Ġesu lill-Fariżej u l-Kittieba? Għax dak li jagħmlu jagħmluh għal għajnejn in-nies. Ħafna drabi hawnhekk aħna nisbaljaw. Għax dak li nagħmlu għal għajnejn in-nies. Jew dak li nagħmlu għalija nnifsi. Għax fiċ-ċentru ta' ħajti hemm jien u mhux Alla. Bir-raġun hawnhekk il-Mulej Ġesu jgħidilna għax wieħed hu l-missier tagħkom fis-sema, wieħed hu li mallem tagħkom il-Messija, mena ibni ħajtek fuqu. Jien illum hekk inħoss li dawk il-kelmijiet li qal l-Apostlu Pawlu bir-raġun kollu jiena wkoll napplikawhom għalikom. U nirringrazzja magħkom lil Alla għax din hi xi ħaġa sabiħa li lilna għandha sserraħna, li lilna għandha tagħtina kuraġġ. Araw xejn Pawlu lill-komunità lill-ewwel insara ta' Tessalonika li laqgħu il-kelma tiegħu u ħadnu u bdew il-mixja tagħhom ta' fidi wara Ġesu, fuq il-kelma ta' Ġesu. U dan kollu mnenġi, kif jgħid San Pawl, il-fidi tiġi mis-smigħ tal-kelma. U San Pawl meta ra din il-ħeġġa bliema mod il-Knisja ta' Tessalonika laqet il-kelma tal-Alla, bliema mod semeta u bliema mod ippruvat li tgħix din il-kelma, San Pawl iħossu li għandu jfaħħar lill-Alla u jirringrazzjah. U jgħidlu hekk araw, ħanerġa' naqralkom eżatt dak li kiteb l-Apostlu Pawlu lit-Tessalonkin. U li jien inħossu ukoll li dan għandu nirrikonoxxih anke fikom il-koll. Aħna niżżuħħajr bla għeda lill-Alla talli l-kelma ta' Alla li intom smajtuha minn għandna il-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassewwi. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kieku maħniex hawn. Alla ħares ġejtu għal wiċċi. Ma għandkomx taraw. Imma ġejna l-koll biex nisimgħu il-kelma ta' Alla. Għax aħna għandna bżonn lill-Alla f'ħajjitna. Għax aħna għandna bżonn li Alla jiddiriġina biex ma niqgħux f'dak l-iżbal tal-Fariżej li nagħmel kollox għal għajnejn in-nies. Hawn ħafna familji. Hekk San George Preka kien iħobb jirrepetija l-intenzjoni kollox. Jiena ngħidilkom eżies ġenituri, dak kollu li intom tagħmlu għal familji tagħkom. Tagħmluhx għax ta' bil-fors, jiena ċert li ma tagħmluhx għax ta' bil-fors. Għax ma jkunx fih sens. Anke jekk sempliċement inti mara tad-dar qed tiknes id-dar. Jiena ċert li dak m'intix tagħmlu biex in-nies tgħid ara kemm iż-żomm nadifa. Imma dak qed tagħmlu għax trid li l-familja tiegħek tkun fl-indafa. Dak qed tagħmlu għax ħireġ minn qalbek. Il-Mulej Ġesu dak li qed jgħidilna. Jekk trid li inti tkun kuntent, dak li tagħmel għamlu bla li mod
li jkun ħireġ tassew minn qalbek. Għamlu għax inti tħobb. X'inhi jittalba tagħna llum mena? Jiena nħoss li għandha tkun dik tas-salmista. Is-salmista kellu l-istess xewqa li għandna jiena u int. Li aħna ngħixu hawnhekk fis-sliem bejnietna. Li jinkunu kuntenti, li jkollna l-paċi f'qalbna. Għax min għandu l-paċi f'qalbu għandu kollox. Min għandu l-paċi f'qalbu, min għandu l-Alla f'qalbu, kapaċi jirbaħ anke il-momenti ta' diffikultà, il-momenti ta' ejja, il-momenti tal-mart, għax dawn ħadd minna mu meħlus minnhom, anqas Ġesu Kristu. Imma dawn nistgħu nirbħuhom u ma nħalluhomx ikisruna, imma kapaċi ngħixu anke l-mument ta' sagrifiċċju ta' dbatija b'ċertu serenità fis-sliem jekk f'qalbna hemm il-mulej. U għalhekk ħadd tkun f'dan il-ħattek it-talba tagħna tkun it-talba li qal is-salmista u li jedna llum flimkien. Ħoduha magħkom il-lejla u għada. X'in tkun bikwietek hekk irrepetija d-dar kemm hi talba sabiħa. Mulej ħarisli ruħi fis-sliem. Mhix talba sabiħa? Xi drabi kemm nitolbu affarijiet. Din hija talba li tiġbor fija kollox. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Għamel li jiena nkun fis-sliem. Mulej, għamel li l-familja tiegħi tgħix fis-sliem, fil-paċi. Ejjew aħna wkoll bħas-salmista li jieħu l-eżempju ta' tarbija f'ħoġor omma li tintelaq b'fiduċja fl-omm għaliex għax taf li minna jiddependi kollox, għax taf li minant omma, minant missiera stista tirċievi tarbija. Tirċievi biss imħabba. Ejjew aħna nitolbu l-mulej hekk ukoll u ngħidulu mas-salmista Iva mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Inżammejt li ruħi fis-skiet u fil-mistrieħ bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuħa hekk ruħi ġewwa fija. Jalla, is-sliem tal-mulej jammar fina u fil-familji kollha tagħna. Nuqmu bil-wifqa u nġeddu il-fidi tagħna falla l-missier. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu ħarina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jeħud jeżies nersqu qrib Alla u nresqu it-talbiet tagħna. Dawwa l-mulej lill-ministri tal-Knisja tiegħek sabiex jikbru fil-qudusija u jkunu għaddejja tal-poplu tiegħek nitolbu. Nitolbu mulej għas-setanin tal-art
sabiex jaħdmu ħall-saltan tassew il-paċi fl-art imqazza u fid-dinja, ħajjiqfu il-gwerer biex kull bniedem jgħix fil-mistrieħ u s-sliem nitolbu. Nitolbuk għal dawk li jħossuhom imwarbin, sabiex isibu persuni li jgħinuhom, jifmuhom u joruhom kull imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex nikbru fil-fidi u nkunu xhieda veri ta' dak li aħna nemmnu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej dbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati dak kollu li huwa meħtieġ lil morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom b'tant imħabba. Nitolbu. Fiskiet, ejjew nerġgħu inġeddu dik it-talba tas-salmista. Ejjew fiskiet lil mulej ngħidulu mulej ħarsilna ruħna fis-sliem. Ilqa' mulej dawn it-talbiet wettaqhom biex aħna nsiru kelma ħajja fil-Knisja tiegħek bi Kristus Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tinżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnu biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis.
Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mirrajħi bati bħal ħobs radd il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'swewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubiet, għalma naħfru l-minuħati għalina, l-addaħal miex fit-tiġrej, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa mid-dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Il-mulej ġifina biex aħna nkunu fis-sliem. Jew nirringrazzjawh. Jew mill-ġdejt ngħidulu t-talba mulej ħarisni fis-sliem tiegħek. Għamel li jien u l-familja tiegħi jkollhom il-paċi tiegħek. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiet lil min jirċivihom. Bi Kristus Siedna. Xtieq nagħmlilkom żewġ avviżi, l-ewwel ħaġa nħeġġiġkom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti jid-demm fil-berġa tax-Xewkija. Dan tistgħu tagħmluh bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Imbagħad id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda toffri support group għal ġenituri. Dar l-arka biex tifrex aktar il-ħidma tagħha b'risq il-familji li għandhom tfal b'xi bżonnijiet speċjali, id-Djoċesi tagħna qed tniedi support group għal ġenituri li għandhom dawn it-tfal b'xi diżabilità. Għalhekk l-ewwel laqgħa ser issir nhar il-ġimgħa 17 ta' Novembru f'dar l-Arka Silem fis-6 ta' filgħaxija. Il-ġenituri interessati huma mitluba li jieħdu sehem u jattendu għal din il-laqa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.